Is-Sibt parti imdaqsa mill-elettorat se tesprimi id-dritt tagħha fl-elezzjoni bikrija kemm f'dik tal-Parlament Ewropew kif ukoll f'dawk tal-Kunsili Lokali, dan hekk kif dawk li se jkunu imsifrin jew rikoverati fl-isptar dakinhar ta' 8 ta' Ġunju se jkunu qed jivvutaw ġimgħa qabel. Minn barra dawn is-Sibt se jkunu intitolati jivvutaw ukoll dawk kollha li jinsabu rikoverati fid-djar tal-anzjani. Fil-fatt kollox ġew irreġistrati 10,108 voti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u 10,139 persuna għal dawk tal-Kunsill Lokali. Dawn jistgħu jivvotaw fil-binja tal-Kummissjoni Elettorali fl-ex-Trafer Grounds fin-Naxxar għal Maltin u fl-Experimental Farm fit-triq l-imġar ix-Xewkija għal dawk irreġistrati f'Għawdex, waqt li residenti fid-djar tal-anzjani, inkluż dawk f'St. Vincenz de Paul, jivvotaw fl-istess residenzi. Il-votazzjoni tiftaħ fis-7 ta' filgħodu u tagħlaq fl-10 ta' filgħaxija b'dawk li jivvotaw iridu jieħdu il-karta tal-identità. Wara din il-ġurnata, il-votazzjoni tkompli nhar il-ħamis 6 ta' Ġunju, hekk kif se ssir il-votazzjoni fl-isptarijiet. Sa dan it-tant il-ħinijiet tal-ġbir tad-dokumenti għal dawk li se jivvotaw fil-jum propju tal-elezzjoni għadu jista' jsir mill-ases is-Sibt mit-8 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija bl-aħħar ċans biex isir dan u il-ħadd f'nofsinhar. Għal aktar informazzjoni wieħed għandu jikkuntattja lill-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq in-numri 2090 1530 jew 2124 9900.